Simpatiċi Weekend Break, satejn sħaħ ta' daħ u divertiment. Gawdi din il-kummedja fil-kumdità tad-dar tiegħek fuq DVD oriġinali għal prezz biss ta' 10 euro. Iltaqgħu mal-atturi kollha ta' Simpatiċi f'din il-kummedja li saret ġewwa t-Teatru tal-Istitut Kattoliku Il-Furjana u ġiet iffilmjata live. Għalhekk, jekk trid veru titħaq, akkwista din il-kummedja Simpatiċi Weekend Break, prezz biss ta' 10 euro. Mela ċempel issa fuq 21-472-800. Simpatiċi Weekend Break, kummedja kollha daħ fuq DVD għal prezz biss ta' 10 euro. Salvino! Inti din il-lukanda għax ma jidher li hawn ħatta. Mhux hawn ġabna ta' taksi naħseb jaffejnu. Dak fejba. Ħallih forsi reġa' talab taksi li ġabitna. Kollu tortija klini, kieku ma tlux li ġejjin hawn biex ma kunniex nitwekkew bih. Salvino, issa jiġi jorqod għandna l-weekend kollu bil-fors kelli ngħidu ġejjin hawn. Hija veru ta' wiċċ tostli u qabad ustillen ruħu bidejha u jekk l-lukanda mimlija. Dajjak mako? Xi tagħmel? Ara, sinjura, jina ma tantx jimpurtani minn dawn l-affarijiet, però jina nistajdilkom li jien ma mbagħad il-biskuti. Alla ħares konti mbagħad il-biskuti ta' imma ċibu għalat għall-lukanda, imma nejnu biex li, għaw, iva. Jiena t-tifel tagħhom. Dak tifel tagħkom? Hekk qal? Dak kemm għandu żmien? 15. Ġabruħu l-boj. Għax jikun ħafna, imma jara bajneħ jiklu. Ma surtonna tajta ġejna ħna. Ma xi ġelek tajtek, Joyce? U xħanajdlek taġ dal-lejl, inti għamilt ħafna sejjes. Ħasseb semak ma' lukanda kollha. Minix tifmek għalli ma ħsejjes qed tirreferi. Tal-magna ta' żrar. Tal-magna ta' żrar, mela xi magna ta' żrar. U jien x'għandi x'aqsam mal-magna ta' żrar, Joyce? Wej, ma l-inħiri tonħor sirtonna. Kif? Jien nħor? Inti ċajta tonħorx. Ismaħi li kont minnek il-kellem tabib, illum għaw rimedju għal kollox sirtonna. Ħadd ma qalli nħor, Joyce. Mux bil-fawzek torqot waħda kifilhom jgħidu li. Ġibta ċavetta? Laqna mela. Deġu hi. X'nagħmlu surtonna? Morru għal breakfast? Morru, Joyce, morru xi saba. Laqna ħajja. Surtonna. Baqalhom m'għandix kabla fejn jien nagħmla da. Forsi li honeymoon li. Kif imma dak baqalu żmien ukoll. Iva naf, Sur Paul, ma il-biraħ kalla l-berda jom. Uħriġna laqata l-okkazjon. Unħajdek intritt, xruf daqxej, u doladu f'ħajtrijiet. Jekk min issejjer żball, ommok kella l-berdej xalli għadda. Le, dok kien il-berda ta' missier. Ta' missirek kien ix-xar ta' qabel. Ta' xar ta' qabel kien ta' Zio Fons, jieġi fuq ommi. Ara l-Andru, ilek taħdem għaw siġġu. U kull l-axħar ġimma ta' xar, xaħat fil-familja tijak għandu l-berdej. Imma kħahna familja kbejra, Sur Paul. La kamra jemma bukjajċ, mela minnajra jemma pajċ. Għan. Issa t-nifmek minu ta' naqata. Tuni sekonda. Issa s-sib xi kamra. Ara veru xortejkum tajba. Fadlinna kamra vojta. Kombinazzjoni. Wieħed u tletin. Hemm xemmek. Emmem il-Paul, imma bil-kamra tajtkom jeder kollex. X'ismek għad li jien? Jena Leandro. Imma qabel xaħt minn kemm il-timna di. Hemm li għajn sura rana x'inti taf tikteb. Ħażon huwa skaċċat, għana mliha. Lana ċar. La xara brafaj. Ma li ma tafx jgħidu sieħbi. Il-flus tejlu ta' Tejlu. Iftħuli! Għajna s-waq, għana bibtem ma sħabel! Is-surbaw li t-tixtara. Għadik pollok għalan. Hemm dol tajtek kulħadd? Surko! Waħel il-lift! Weħel il-lift jina ma ngħidlekx biex ma ttellax iktar minn tita min-nies. Jittnejt għal-għajt imma... Għala kif weħel? Għax ġabu sid bagalji ma' Sitt bagalji. Issa nara jien tippanikjaw, għalja. Għaxtek Salvino, bariklu skur, ma nix noqgħod iżjed il-lukanda ta' nistorbju. Għaretzju Salvini! Hello! Lenart jonqos biex naqdu l-mija. Simpatiċi Weekend Break,
satejn sħaħ ta' daħ u divertiment. Gawdi din il-kummedja fil-kumdità tad-dar tiegħek fuq DVD oriġinali għal prezz biss ta' 10 euro. Iltaqgħu mal-atturi kollha ta' simpatiċi f'din il-kummedja li saret ġewwa t-Teatru tal-Istitut Kattoliku Il-Furjana u ġiet iffilmjata live. Għalhekk, jekk trid veru titħaq, akkwista din il-kummedja simpatiċi Weekend Break, prezz biss ta' 10 euro. Mela ċempel issa fuq 21-472-800. Simpatiċi Weekend Break, kummedja kollha daħ fuq DVD għal prezz biss ta' 10 euro. La, mhix qiegħda tikdeb. Huwa għas-Salvino ma qed jikdeb. Rajtom l-istess għax kont qed innemsilu għax kombinazzjoni kont qed niddawwar mit-tieqa tal-kamra tagħna. Ara Mrs. Kassa. Kollu sewje. Rajċan, nara mintu kol. U għawien u kol ġo. Kollox kien sewġal. Kemm għadu ma nafx. Il-kappella. Għaw xini jiġi superintendent. Għaxet nara l-kulħat biex buraw. Għaw, sar xi delitt, għaxet nara l-Salvino mod suspettus. Emissek tisħi Salvino! Issa morru bidlu nħaslu u morru niklu ximkien. Dan l-għasih bek trejk, testa t-kolok, xej, tifranka taksi. Mela u sajju. Mela. Ejja, xaħat ma għallik. Illu, kuxa tal-major. Sewa, t-sin għand il-ġuħni klu kolla f'daqqa. Mela noqodu għaw, istaw xej. Veru Salvino hi kunu kollha f'daqqa. Ek jaw bek xorta konu ta' nitwekkaw pijaw. Xorta nifbitew bir u bil-kappillan. Salvino, din il-ċuħet għalli mur imbidder. Għanitlamijak għax irrit ninħasel u nbiddel. Għandek bżon tinħasel Salvino għax minn għati xommok tinterruħi. Jiena ninħasel u nsir nadif. Imminti taħslu kem taħslu tijak. Maħmuċ jibqa. Xid it-tajbi għani sawa. Ħalqek maħmuċ. Ejja. Missek tisli titkellem fuqi. Jew laqas li konna tfal Joyce. Ma jimxi sur kontra. Stennew! Aħu, stennew, ħiħa li tlamakom! Ara, Sinjora Katrin! Is-sordon! Walter, ħiqisu mawħat ma' reception. Mawħat, imma jridu konaw xaħat, jridu konaw il-night porter. Night porter ta' moħħok inna li tlaqna minn Malta f'nofsinhar u wasalna issa f'nofs il-lejl kieku morna Ruma konna naslu aktar malajr. Faruti, fama, tinsiex li fissijata wara nofsinhar konna għawtix. U żgur, imma xi ħadd ħelu qabdu l-ġuħ. U rrid imur jiekol qabel jiġi l-lukanda. Le nibqa' bil-ġuħ. Anka Manuel kellu l-ġuħ u anki inti jekk inġużan. U żgur, u mbagħad spiċċajna ndoru għawdex kollu u ntlifna. Basta li taffej qegħdin. U ma niġix għawdex kull-jum, ma tinix tort. Intik torti għax misna minna bħal nies. Badna l-xaħat u għadni l-ultina direzzjoni. Mux hekk għamilna, Staqsejna. Satejnilu u konna naħol oħra taw, dax bieċċorta spiċċajna ndurru fil-fajt. Għare, jiena ħamur fuq dak is-sofan ħan istiħti ta' xissajjien. U in, għara se tagħmel, dak it-tifel. Paċenzja, sif binti night porter, aħna għanna sweet bukjata. Mister, ħajdina ħasħad. Hej, zomma, naħax ma jfrax insomma minn tnej. Skużoni, senjura, ma... Anke li l-eksot, hej! Polozzajja! Ħadma jitċaqla! L-narċet jamela. Kollox sew su pretendi. Għettilkom ħadd ma jitċaqla! Rajt mis-seċalu. Imbet titkellem! Sorry, ta' inti ma t-tinnix biex ma nitkellmux. Għed najdilkom issa, titkellmux! Jien mux li leħet ninterroga. Smoħi xie t-tinterroga, mela ħna xie kriminal! Paċenzja, su pretendent, għax it-tifel għala li daj. Pa! Pa! Hemm xejn tagħmel.
ma bil-ħin ma stax toqgħod tkun ċejn torrota. Simpatiċi Weekend Break, satejn sħaħ ta' daħ u divertiment. Gawdi din il-kummedja fil-kumdita tad-dar tiegħek fuq DVD oriġinali għal prezz biss ta' 10 euro. Iltaqgħu mal-atturi kollha ta' Simpatiċi f'din il-kummedja li saret ġewwa t-Teatru tal-Istitut Kattoliku Il-Furjana u ġiet iffilmjata live. Għalhekk, jekk trid veru titħaq, akkwista din il-kummedja Simpatiċi Weekend Break, prezz biss ta' 10 euro. Mela ċempel issa fuq 21-472-800. Simpatiċi Weekend Break, kummedja kollha daħ fuq DVD għal prezz biss ta' 10 euro. Dak kif ġaġejt mill-isptar u l-għartu s-sur kollha fejn. Is-Sirijajt, la salvu ma rafnix, allura ġanni jemmini. Ġanni, ratta, dak mus għadu għazal l-isptar, ma bnik il-parrokku kħad jasbek u Aħna kerridu salv. Missaraħ għanħallikom għaxina di ma kienxew bil-ġoq. Mux għal xaħġa fil-restorant hemm kulħadd. Kif rajta strambajin li inti ġejtu l-oħrajn li qed jagħmlu huma. Jiġifieri sa. Jiġifieri ma ħadd jsaqsik kif inti ġejt lura meta dawk għadhom l-isptar naħseb ħajaraw ftit strambajin. Għax ma dax din il-lokanda tal-qabel! Għax ma dax din il-lokanda tal-qabel! Kutu għassa smijaj! Bara ma tarġax ta' d-darda titkolli fil-restaurant. Min diħel issa muħel kan xej! Insomma jagħmel sew Salvini ma tantx jikol wara kollox għandu bżonn inaqqas ftit bil-pis għax qed jixxim bis-sijadak. Isma' ħej, jien ma jinteressu x-xamil ta' Salvino, l-importanti li jien ma titkollix fil-restaurant. Ma tarġax tagħmel subajk qudiem wiċċi fim u tkunx pasta smijaj u tkunx ħamallu. Insomma jiena wara kollox. ħammur inbiddel u ħammur ħdejn il-pool għax ħdejn il-pool. Nista' mmur jien. Porka d-dajn Ja pasta su ħamallu. Joe, naf kemm inti raġel. U naf kemm tirraġuna, iva raġuna darba Joe issa. Jien laqqas ċappetta ma naf insewwi kappella. Issa lilna ħallina. Intu għodem ġew sa kemm jiġi ġanni u sew il-lift. Sa dan it-tant aħna għandna żwieġ insolvu bejn Marija u Lenart. Fina, u għadaqra ma takanix fil-pool. Banħere, zgur bikum ma takanix għale, għax jien ma nafxno. U l-għas jien ma nafxno. Ma nkomx ideja kif ġifu, isu ma nafxiex. Għadċi, Xaffarita! Saħna la sammala, ntax. Għax fil-pul kienet tispiċċa, pero jikont les naqbes għalija mit-tieqa tal-kamra tagħna. Għandu nispiċċaw neħdurilek l-isptar ukoll ċan. Bil-paroli kulħadd jgħid li jrid jaqbes mit-tieqa Tarzan. Imma jifu rażel għaddu. Le, sinjura, dak ma xalux jekk li għamiltu inti. Dak ftit wara li talaq is-superintendent. It-tobba li nistgħu mmorru għax ma kellu xejn. U aħna ħarġin mill-isptar kemm dejt ngħidu kemm hu xort tajba u fortunat li ma kellu xejn gravi. Meta f'daqqa waħda tfix kellha fl-ewwel tarġa u baqgħet kelmet s'isfel. Simpatiċi Weekend Break, satejn sħaħ ta' daħ u divertiment. Gawdi din il-kummedja fil-kumdita tad-dar tiegħek fuq DVD oriġinali għal prezz biss ta' 10 euro. Iltaqgħu mal-atturi kollha ta' Simpatiċi f'din il-kummedja li saret ġewwa t-Teatru tal-Istitut Kattoliku Il-Furjana u ġiet iffilmjata live. Għalhekk, jekk trid veru titħaq, akkwista din il-kummedja Simpatiċi Weekend Break, prezz biss ta' 10 euro. Mela ċempel issa fuq 21-472-800. Simpatiċi Weekend Break, kummedja kollha daħ fuq DVD għal prezz biss ta' 10 euro.